L-għalliema qed ikollhom aċċess għall-aqwa riżorsi sabiex ikomplu jgħaddu tagħlim lill-istudenti. Dawn ir-riżorsi komplew jissaħħew fl-aħħar jiem. Spjega dan id-Direttur Ġenerali u għall-Kurrikulu t-Tagħlim tul il-ħajja Stephen Kakija li qal li dawn ir-riżorsi huma disponibbli wkoll għall-istudenti tal-primarja u sekondarja flimkien mal-ġenituri tagħhom. Dan fid-dawl li l-iskejjel se jibqgħu magħluqa sa minn tal-inqas Settembru li ġej ħabba l-COVID-19. Kif bdiet is-sitwazzjoni tal-iskejjel magħluqin aħna mal-ewwel saħħaħna l-website tagħna curriculum.gov.mt li fih hemm sezzjoni enormi issa fejn hemm ħafna riżorsi għall-istudenti, għall-ġenituri, għall-għalliema li jista' jintużaw għal kull suġġett u għal kull età. Is-Sur Kakija ħabbar li fil-jiem li ġejjin se titnieda verżjoni ġdida tas-sit li tiffaċilita aħjar ix-xogħol għal min juża s-sit. Dan minn barra li l-iskejjel għandhom aċċess għal sit ieħor separat sabiex l-għalliema jarfu l-aħjar mod kif jikkomunikaw mal-istudenti f'dan iż-żmien. Tajna support u qed nagħti support lill-iskejjel li qed jgħinu ħafna lill-għalliema tagħhom u l-għalliema nfushom billi għandna website ieħor marbut ma' digital literacy fejn għallim jista' jkollu ħafna informazzjoni ta' kif jista' juża online platforms biex jikkomunika mal-istudenti ta' klassijiet tiegħu. Dawn il-faċilitajiet li qed jużaw anki l-għalliema tal-iskejjel tal-Gvern iġibu fix-xejn id-dikjarazzjoni li għamlet sieħbet l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil, Kristina Ketkuti. F'kitba fuq Twitter hija attakkat lill-għalliema tal-Gvern u allegat li studenti fl-iskejjel tal-Gvern mhux qed jingħataw lezzjonijiet online. Qalet li aħna ma nħallsux it-taxxi biex it-tfal joqogħdu ġurnata sħiħa jilagħbu bil-PlayStation. Din il-kitba ġabet ir-rabja ta' għexieren tal-għalliema u ġenituri li l-kol faħru d-dedikazzjoni tal-għalliema f'dan iż-żmien ta' sfida. Saħansitra surmas ta' skola qal li ħassu mweġġa bil-kumment tas-sieħba ta' Simon Busuttil. Bl-eks ġurnalista tat-Times kienet kostretta li saħansitra tagħlaq il-profil tagħha fuq Twitter. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.